Merba maħna, Dr. Coravella. Dr. Coravella hija n-notar ewlieni tal-Gvern. Fl-artiklu s-sejba tal-Kantilena ta' Pietru Casciaro, Patrif Sadni stqar li ftit kienu dawk l-istudjużi li qalbu sew l-atti ġewwa l-arkivju tan-notara li fihom miniera ta' tarif fuq kull aspett tal-ħajja Maltija u Għawġija. Wara s-sejba tal-Kantilena minn Patrif Sadni u Oettinger, in-numru ta' riċerkaturi li jiffrekwentaw l-arkivju żdied. Mela mis-sittinijiet l-awl instanajt li jeni li jem minn l-1987 il-lum għanna 110 riċerkaturi li huma reġistrati magħna barra minn dawn ikun hemm oħrajn li ma jirreġistrawx biex jieħdu l-kopji bra ta' mnaqsa, però ġifieri żdied bil-kbir minn dak iż-żmien l-awl u hemm riċerkaturi fuq affarijiet diversi mhux kollha fuq l-istess ħaġa, però anke barranin irreġistraw magħna biex jfittxu fl-arkivi tagħna. X'inhi d-differenza bejn id-dokumenti li jinsabu fi Triq Vassalli u l-oħrajn li jinsabu fi Triq San Kristoforu? Sewa, mela, bil-liġi ta' Malta, il-notar irid ikollu barra l-oriġinal tal-kuntratt li jkun għamel u li ffirmaw il-partijiet, irid ikollu kopja eżatta tiegħu li jagħmlu mingħajr il-firm tal-partijiet kemm jirriproduċiju. Li jridu jinżammu f'post differenti, dan minħabba xi inċendi jew xi traċedja fil-post, jiġifieri biex ikun hemm kopja tal-kuntratti. Fl-arkivju ta' Michelangelo Vassalli Street hemm l-oriġinali tal-atti. Fil-waqt li f'Strada San Kristoforu hemm dawk li huma reġistri. Flimkien ma' dawn ir-reġistri insibu wkoll il-bastardelli, x'inhuma u x'inkludu? Mela l-ewwel nett tinduna li huma bastardelli għax fil-waqt li l-volumi tal-kuntratti jkunu ta' daqs notevoli, ġifieri il-bastardelli huma żgħar, ġifieri qishom size dictionary. U huma noti preparatorju li jkun għamel in-notar qabel ma jabbozza l-kuntratt proprju, ġifieri mbagħad jabbozza l-kuntratt ikun ra x'jridu l-partijiet jagħmel in-notes tiegħu. U dak iż-żmien kien hemm il-liġi għalija in force u skont il-liġi għalija da ma setax jiddistruġihom, ritt iżommhom daqs kemm żamm il-kuntratti oriġinali. Nista' ngħid li l-NARC li l-Notarial Archives Resources Council diġà bdiet tfaħħom fuq database dawn il-bastardelli u meta jkunu lesti jkunu available għal pubbliku. Liema huma l-oqsma ta' studju li jistgħu jistanaw permezz tar-riċerka fl-arkivju tan-notara? Tant hemm affarijiet li għadna ma nafux x'inhu għadhom irridu jiġu skoperti li l-lista qatt ma tista' tkun kompleta, però ġifieri barra l-ovvjament l-istorja il-kultura, l-istorja tal-ħajja soċjali, l-istorja ekonomika tal-pajjiż, l-legatura tal-volumi stess. Minnet jistudja l-vapuri u l-merkanzija ta' dak iż-żminijiet, ġifieri għandna anke fuq skjavi, kontratti fuq skjavi, the list is endless, ġifieri hemm miniera fuq x'studja. Grazzi ħafna tal-ħin tiegħek. Nirringrazzjak tal-istedin. Waqti imra.